Minkejja li f'Ħaddingli ma ssirx purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira, id-Dinglin xorta sabu mezz biex ifakru l-passjoni ta' Ġesu Kristu, dan permezz ta' via sagra drammatizzata. Is-salib, skora ta' maħabba, kienet it-tema tal-pageant ta' din is-sena li ma triq tieħu forma ta' via sagra biex hekk jintlaħaq l-iskop spiritwali tagħha. Il-via sagra drammatizzata ħarġet mis-sedda tal-għaqda mużikali Santa Marija li banda akkumpanjat il-pageant permezz ta' marċi funebri li daħlu l dawk preżenti fl-ispirtu tal-ġimgħa mqazza. Appart il-banda l-bandalori u fjakli, flimkien ma' toroq dojoq tipiċi Dinglin għamlu atmosfera mill-isbaħ. Ta' din is-sena kienet 13 darba li tellet din il-via sagra. Matul is-snin id-Dinglin dejjem pruvaw ikabru din il-via sagra kemm bħala kwalità u anke kwantità ta' personaġġi, tant li din is-sena kienu jlaħqu il-130. Kull sena jiżżanżan vestwarju ġdid fosthom soldati Rumani u personaġġi pubbliċi oħra fil-waqt li jispikka ħafna sem ta' personaġġi nisa. Il-qofol tal-purċissjoni jintlaħaq fil-pjazza tar-raħal ta' Ħaddingli magħrufa bħala waħda mill-iktar postijiet fil-għoli ta' pajjiżna.